Jidher li l-bajjiet ta' pajjiżna għal sena oħra qed jerġgħu joffru kemm importanti għal fkieren. Dan kif ġiet ikkonfermat il-5 bejti tal-fkieren għal dan is-sajf u tielet waħda fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. Voluntieri tan-Nature Trust lemħu l-fekruna għal ħabta ta' statejn ta' filgħodu waqt li kienu qed jagħmlu r-ronda ħdejn iż-żona tal-bejtiet. L-Era u n-Nature Trust marru immedjatament fil-post biex jipproteġu l-fekruna. Wara li lestiet il-bejta, il-volontiera konfermaw li din il-fekruna hija oħana sar permezz ta' microchip u kien ikkonfermat ukoll li din hija t-tielet bejta tagħha dan l-istaġun. Issa nstabu 3 bejtiet fir-Ramla l-Ħamra f'Għawdex, bejt oħra fil-Bajja tal-Għadira u oħra fil-Ġnejna. Numru ta' volontieri minn Nature Trust jinsabu qas ta' 24 siegħa kuljum bilan li dawn il-bejtiet jibqgħu siguri mingħajr ħafna storbju. Il-bajt tal-fkieren normalment jieħu bejn 50 u 60 ġurnata biex ifaqqas u bejn wieħed u ieħor il-bejta tkun b'font ta' bejn 30 u 45 cm. Kull bejta jaf tfaqqas ta' 100 bajda u temperatura tal-bejta tiddetermina jekk ifaqsux fkieren nisa jew irġiel. Għal fkieren loggerhead li huma r-razza li normalment ibejtu f'Malta, temperatura l fuq minn 29 grad tipproduċi fkieren nisa u waħed inqas minn 29 grad tipproduċi fkieren irġiel.